Iktar minn 22,500 tom użaw is-servizz ta' childcare b'xejn f'dawn l-10 snin li ilu fis-seħħ, bi kważi 98% minnhom huma nisa fid-dinja tax-xogħol. Dan joħroġ minn ċifri tal-Aġenzija Jobs Plus li tamministra u tiffinanzja l-iskema. Fl-10 anniversarju mill-introduzzjoni tal-iskema ta' childcare b'xejn f'Malta, il-Ministru għall-Intern Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri għalli dan is-servizz mhux biss appoġġja lil ġenituri li jaħdmu, iżda saħħaħ is-suq tax-xogħol u xpruna wkoll it-tkabbir ekonomiku. Huwa sejjaħ dan l-anniversarju bħala ċelebrazzjoni ta' emanċipazzjoni, ugwaljanza u progress għall-familji kollha. Din l-inizjattiva titħaddem b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat fi skema finanzjata mill-Gvern biex il-ġenituri ma jkollhomx spejjeż addizzjonali. Is-sena li għaddiet in-nefqa fuq l-iskema ta' childcare b'xejn kienet ta' 46 miljun euro, 9 darbit aktar milli kienet fl-2013. Fl-2013 meta childcare kien biħlas, 4 minn kull 10 nisa kienu attivi fis-suq tax-xogħol, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea r-rata kienet ta' 6 minn kull 10 nisa. Is-sena l-oħra, ir-rata ta' nisa attivi fis-suq tax-xogħol f'Malta kienet ta' aktar minn 7 minn kull 10 nisa, filwaqt li r-rata fl-Unjoni Ewropea hija ta' 7 wkoll minn kull 10 nisa. Jobs Plus tinsab kommessa li tkompli tinvesti aktar u aktar f'dan is-settur. Kemm sabiex innejnu biex ikun hemm aktar u aktar nisa jidħlu fid-din ix-xogħol biex ukoll anka ngħinu lil persuni li qegħdin jużaw dan is-servizz li huma it-tfal innifishom. Fl-istess ħin, Jobs Plus flimkien mal-privat se tkomm tinvesti biex anka il-ġenituri u l-persuni qed imexxu jamministraw dan is-servizz jieħdu l-aħjar u l-aħjar servizz. Qabel ma' childcare sar mingħajr ħlas għal kulħadd 10 snin ilu, kien hemm 1800 tifel u tifla f'69 ċentru f'Malta u Għawdex. Din is-sena kien hemm kważi 8960 tifel u tifla li qed jattendu b'xejn f'wieħed mill-188 ċentru għaċ-childcare. Tfal ta' bejn 3 xhur u 3 snin huma eleġibbli li jidħlu mingħajr ħlas f'wieħed miċ-ċentri ta' childcare.